Fil-lejl li laqa s-sena l-ġdida l-operaturi tal-Helpline Nazzjonali l-179 b'suċċess salvaw persuna milli tneħħi ħajjitha u tagħmel suwiċidju. Wara telefonata oħra l-operaturi li jaħdmu 24 sija kuljum sabu saqaf fuq ras raġel li spiċċa mingħajr dar fl-istess ħin li qed jieħu trattament tal-kimoterapija għal kontra l-kanċer. Dawn l-istejjer jikkumplementaw oħrajn wara li persuni f'diffikultà jagħmlu kuraġġ u jċemplu fuq in-numru 179 biex ifittxu l-għajnuna jew jiftħu qalbhom mal-ħaddiema tal-Aġenzija Appoġġ fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali l-FSWS. Għal-ewwel darba fl-ewwel jum tas-sena dan l-istazzjon daħal fil-binja minn fejn titħaddem il-linja 179 u hemmhekk rajna numru ta' ħaddiema lesti biex jirċievu it-telefonati. Minħabba s-sigurtà tagħhom l-ebda identità jew il-post huma qed jiġu identifikati. Hawnhekk tkellimna ma' waħda mill-operaturi li ilha taħdem fuq il-linja 179 għal dawn l-aħħar snin fejn irrakkuntat kif fil-waqt li f'dawn iż-żminijiet ta' festi jitrattaw l-aktar ma' każijiet ta' solitudni oħrajn ikunu brabta ma' suwiċidju. Li kellna każ ukoll ta' eta żgħira, jiġifieri kif irrispondejna il-telefon mill-ewwel talabna lejnuna għax kien sitwazzjoni gravi li ma kienx jaf se jaqbad jagħmel, ġifieri kien hemm pjan li lest li neħi ħajtu jekk ma nibatulux l-għajnuna mill-ewwel. Ikkopera ħafna, nibqgħu miegħu fuq il-linja sakemm il-kollegi tiegħi tal-istess uffiċċju jikkomunikaw mal-emerġenza biex tinbagħat l-għajnuna. Għandna l-importanti li naraw dak il-ħin li l-persuna ikkalmat kemm jista' jkun sakemm tasal l-għajnuna min-naħa tal-ambulanza u l-pulizija. L-operatur żiedet tispjega x'każijiet oħra iltaqgħu magħhom. Diversi każijiet bħal homeless, nies m'għandhomx fejn joqogħdu, nies li qed jiġu abbużati minn kull abbuż, tfal, problemi ta' drogi, problemi ta' saħħa mentali, jiġifieri jmiss ma' ħafna problemi soċjali. Tkellimna wkoll mal-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti li filwaqt li ringrazzja lil ħaddiema kollha li għalihom ma hemmx ħdutu festi u jkunu hemm għal dawk l-aktar fil-bżonn sema servizzi oħra li jiġu offruti kuljum bla waqfien. Dawn huma lejna servizzi essenzjali, jiġifieri dawn m'hemmx ħdutu festi kif qed tajt tajjeb inti huma l-iktar tnejn li nistgħu nuru xi ħaġa x'jiġri minn wara l-kwinti. Fil-fatt għandna s-servizz ta' riabilitazzjoni ġewwa ħal-Farruġ li daka hemmhekk hemm ir-residenti ma jmorrux id-dar waqt il-vaganzi, anzi jridu iktar il-prova tagħhom li jistikjaw. U mbagħad għandek is-servizz tal-vjolenza domestika wkoll m'hemmx ħdutu festi u għandek is-servizz tal-protezzjoni tat-tfal. Barra wkoll mbagħad mal-protezzjoni tat-tfal inżid id-djar tat-tfal li mmexxu aħna mmexxu 10 id-djar fejn għandna l fuq minn 50 żagħżugħ u żagħżugħa u anke tfal iżgħar.